Il-ħadd tingħata bidu għad diversi rappreżentazzjonijiet tal-pantomina bil-Malti Aladin, avveniment annwali tradizzjonali fit-Teatru tal-Istitut Kattoliku fil-Furjana. Din hi 19-il sena konsekuttiva li l-Kumpanija Teatru Rjal qed ittella dan l-ispettaklu li dejjem ġibet mijiet kbar ta' nies. Aladin hija storja li fis-sempliċità tagħha toħloq sitwazzjonijiet komiċi u bl-ingredjenti li jiżdidula karatteristiċi ta' pantomina żgur li toħloq spettaklu mimli daħ, kuluri, kant, sfin u reċtar. Tkellimna mad-direttur tal-Kumpanija Teatru Rjal Pawlu Testa fejn staqsejnieh għalfejn wieħed m'għandux jitlef din il-pantomina. Għandek garanzija ta' 3 u nofs divertiment. Għandek spettaklu, għandek kostumi, għandek xenarju, għandek mużika, dwar għandek taħlita li ta' 3 u nofs divertiment tal-familja kollha biex ngħidu hekk dik għandna fas fuqha ħafna li huwa divertiment finalment tal-familja kollha. F'Aladin jieħdu sem Rodni Gawċi bħala d-dama, Mario Kassar bħala Aladin flimkien ma' diversi atturi u kantanti oħrajn bħal Michela Gallia, Louis Andrew Kassar, Lien, Brian Farrugia, Jeffrey Xikluna, Jurgen Chantar, Julie Pomorski, Alexia Mikallef, Maria Manċon u Lea Mifsud. Il-koreografija hija tal-Kinetic Dance Studio b'mużika live mill-band immexxija minn Konrad Biffa. Il-pantomina bil-Malti Aladin tkompli b'diversi rappreżentazzjonijiet matul il-jiem tal-miliet u l-ewwel tas-sena minn barra żewġ rappreżentazzjonijiet f'Jannar.